Mexxej tal-Partit Laburista Dr. Roberta Bela. Natikom l-odwa tajba u nilqakom għal din l-attività politika mtella mill-Partit Laburista. Nsellem lit-telespettaturi kollha ta' One l-semmija ta' One Radio u lilkom kollha li tissegwu din ix-xandira diretta fuq il-paġna ta' Facebook tal-Partit Laburista. Se nagħtu bidu għal din l-attività nsejjaħ lill-ewwel kelliema l-Avukat Veronique Dalli. Bonġu. Nilqakom hawnhekk ġewwa Taslima, nsellem lilkom li din hawnhekk, lit-telespettaturi tagħna l-ħaddiema kollha li qegħdin f'din il-lukanda. U bnibda billi ippermettuli nsellem il-memorja tal-Avukat Joe Micallef Safraċ. Joe ħallina din il-ġimgħa kien avukat, kien ukoll id-definizzjoni ta' x'inhu soldat tal-azzar. Kien soldat tal-azzar fi żmien meta li tkun laburist ifisser li skont dawk li kienu komdi iħallu l-poplu ignorant tiġi interdetjat. Ippermettuli nsellem lil Marto Vivian, l-armla ta' Joe, li għax ridet tieħu b'żewġa membru tal-eżekuttiv tal-Partit Laburista batuha tiżżewweġ fis-sakristija. Ippermettuli nestendi l-kondoljanzi tiegħi, naħseb li intom tingħaqdu miegħi wkoll l-tfal ta' Joe l-avukat kollega tagħna Dr. Simon Micallef Safraċ, l-avukat Kirill u l-maġistrat Jana Micallef Safraċ. Tfal ta' avukat li da il-ħabs għax ippubblika karikatura li forsi s-suġġett tagħha kien il-Gvernatur Ingliż dak iż-żmien. Batew ħafna familji fi żmien l-interdet, uħud magħrufa, ħafna minnhom mhumiex. Dan kien żmien mudlam u kien sab l-eruq għaliex sab l-ignoranza. Però kien żmien fejn il-maġġoranza tal-poplu fem u realizza illi jrid ikun poplu maqut, ma jħallix lil min jaqsmu, ma jħallix lil min jifirdu. Għaliex qabel ma aħna laboristi jew aħna nazzjonalisti, aħna Maltin. Huwa biss l-ignorant illi jħalli il-partiġjaniżmu u l-politika partiġjana tiġri bih sabiex jagħmel azzjoni ħażina, sew jekk hemm lil xi individwu, kif ukoll lil pajjiżu. Bl-istess mod, m'għandniex inħallu lil min jiżra l-firda f'pajjiżna. Għaliex qed ngħidlek, għax kull meta dan il-poplu ħalla lil min jiżra l-firda fih, gawdew biss dawk illi kellhom l-interessi personali tagħhom, l-ambizzjonijiet personali tagħhom sabiex jaraw li dan il-poplu jinfired. Meta ġara hekk, bata il-poplu kollu kemm hu. Bl-istess mod, iżda rridu naraw li dan il-poplu u dan il-partit u dan il-gvern ikomplu jiġġedded u nkomplu bil-bidla illi l-Partit Laburista kapaċi jġib. Il-Partit Laburista qatt ma beża mill-bidla u qatt ma beża li jinbidel. Il-Partit Laburista kien dejjem il-protagonist biex dan il-poplu jiġġedded. Aħna gburi bil-kisbiet, gburin bil-kisbiet li għamilna bħala partit. U l-Gvern Laburista huwa gburi bil-kisbiet li għamel bħala gvern għal-pajjiż. Kisbiet li waslu għal-mobilità soċjali li minna gawdew ħafna familji. Għalhekk il-Partit Laburista għandu jkun dak il-partit illi jieqaf u jisma' kritika li tkun ġenwina, kritika kostruttiva, il-leħen ta' min qed ibati. Għaliex qed ngħidlek ħanżemmi eżempju ċar li jiena qed niltaqa' miegħu kuljum fil-linja tax-xogħol tiegħi. Is-sitwazzjoni tal-kirjiet ta' qabel il-95. Minnaħa waħda ma nistgħux indaħlu rasna fir-ramel u ninjoraw l-iżviluppi kostituzzjonali li qegħdin iseħħu u li ilhom iseħħu għax din ma ġietx sitwazzjoni illi bdiet issa. Din hija sitwazzjoni illi ilha tissemma u issa qegħdin f'punt fejn irridu naraw x'soluzzjoni ser nofru. L-iżviluppi li kellna fil-qasam tal-ġid tal-kera ifissru realment li għandek numru ta' persuni li l-maġġor parti tagħhom minn dak li qed nara jiena huma nies anzjani, mhumiex iż-żgħar li ħajintlaqtu minnha, huma l-anzjani. U dawn huma nies li qegħdin friskju li jispiċċaw mingħajr id-dar tagħhom. Issa, naf li
soluzzjonijiet faċli għal din is-sitwazzjoni ma jeżistux. M'hemm l-ebda soluzzjoni li hija faċli, dritta u li wieħed jista' jaqbod jieħodha minnhom għall-għada. Però għandna realtà hija din, mela għandna numru ta' sidien li ilhom is-snin jistennew sabiex jiġu kawtelati id-drittijiet tagħhom. Bl-istess mod, għandek ħafna persuni, il-maġġor parti kbira tagħhom l-anzjani, ngħidlek anka minn 70 sena l fuq minn dak li qed nara jiena u miżbidejja, li jistgħu jispiċċaw mingħajr dar. Din mhijiex kwestjoni ta' partiġjaniżmu. Din mhijiex kwestjoni ta' politika partiġjana. Jiena konvinta li fost il-forzi soċjali, fost il-forzi politiċi kollha illi għandna f'pajjiżna huwa biss il-Partit Laburista li jista' jindirizza din ir-realtà bl-aħjar mod. Huwa il-Partit Laburista illi dejjem kellu r-ruħ soċjali illi jindirizza dawn ix-xenarji, dawn il-kwistjonijiet soċjali sabiex verament naraw illi ħadd ma jaqa' lura. Bl-istess mod, inħoss li ma nistgħux ninjoraw il-ħtieġa ta' xi tibdil li hemm bżonn f'xi liġijiet fil-kamp kriminali. Għandek liġijiet li qegħdin jikkawżaw dbatija. Dbatija illi il-verità li ma jħallu l-ġudikant jagħmel l-ebda mod ieħor. Din ġimgħa kellna każ ċar ta' dan. Irrelevanti minnu l-persuna involuta, din mhijiex kwistjoni ta' partiġjaniżmu. Din hija issue li bħala partit u bħala pajjiż għandna nindirizzaw il-koll flimkien. Fejjem liġijiet li qegħdin naraw li din jiġu affettwati persuni li qegħdin ibatu meta wieħed jista' jindirizzhom ejja naraw it-tibdil li rid isir u ma nibżgħux nagħmlu dak it-tibdil. Għaliex il-Partit Laburista qatt ma beża mill-bidla. Il-Partit Laburista fil-Gvern ma beżax jagħmel riformi kostituzzjonali. Sa wieħed faċli jgħid ma l-affarijiet dejjem hekk kienu u dejjem hekk baqgħu. Imma x'ġara fl-aħħar xhur? Kellna riformi kostituzzjonali li pratikament ħarbtu l-status quo fl-aħħar 30 sena, ħarbtu b'mod pożittiv, b'mod koraġġuż, fis-sens illi il-prerogattivi tal-Prim Ministru li kellu ħafna minnhom għaddew għand il-President. Dak huma riformi koraġġużi li mhux biss qegħdin hemmhekk biex jindirizzaw dak li qaltilna l-Venice Commission, imma għaliex dan il-Gvern jemmen il wasal iż-żmien illi niġġeddu u iva dak li kien dejjem hemmhekk għall-aħħar 30 sena b'mod pożittiv. Żajt il-kelma ħarbtu għaliex f'moħħi dak il-ħin ġietni il-kelma Ingliża to disrupt li ma naħsibx li l-kelma ħarbtu hija l-aħjar translation tagħha. Imma li rrid ngħid jiena hija li dan il-Gvern ma jdejjax ibiddel dak illi hemm bżonn illi jinbidel anke jekk dik tkun deċiżjoni skomda. Huwa faċli tattakka s-sistema ġudizzjarja, huwa faċli tattakka l-ġudikanti, però l-ġudikanti jaħdmu fil-parametri li tihom il-liġi. Jissemma dejjem il-ħażin. Però ippermettuli minn hawnhekk għaliex insertajt naħdem hemmhekk kuljum u nara x'ikun qed jiġri quddiem għajnejja. Ippermettuli nsellem lil dawk il-ġudikanti illi jaħdmu mingħajr waqfien ma jaqta' xejn sabiex jiżguraw il-proċess ġudizzjarju tassew jimxi mingħajr dew minn żejjed u li jaħdmu mingħajr waqfien sabiex il-proċess isir fi żmien raġonevoli. Minn hawn nsellmilhom u nirringrazzjahom tal-ħidma tagħhom u fejn naraw l-affarijiet qegħdin itulu iż-żejjed ejja nbidlu dak jew inneħħu dak li qed iwassal biex l-affarijiet itulu inutilment. U dan ngħidu bħala avukat illi inħoss ir-responsabilità illi nara il-proċess ġudizzjarju jimxi b'mod spedit u li jkun wieħed xieraq għaliex kif jgħidu l-Ingliżi justice delayed is justice denied. Bl-istess mod imma għandna ħafna affarijiet għaliex inkunu kburin bihom f'pajjiżna. Bħala avukat, spiss nitkellem ma' avukati oħra kollegi tiegħi minn ditti ta' avukati li barranin. Pereżempju, dal-aħħar ġimgħat kont din nitkellmu ma' avukati f'pajjiżi Ewropej, kellna wkoll din id-ditta Amerikana li kont nikkomunikaw magħha ukoll l-istess kelma. Jgħidulek tkun qed tagħmel kulħadd imsommessa fuq Zoom calls u dal-video calls, jgħidulek pajjiż tagħhom staġna, l-ekonomija paralizzat. Titkellem avukat Ingliż u jgħidlek illi kull ġimgħa jirċievu fid-ditta tagħhom ma' 30 email fil-ġimgħa ta' postijiet tal-kiri differenti li jkunu żvujtaw għaliex il-business f'dak il-post
ikun falla u jkun spiċċa. Din il-ġimgħa kien hawn Malta persuna Franċiża li kienet qiegħda Malta skopijiet ta' xogħol u kienet jgħidli Pariġi x'hemm, għalli Pariġi baħ. U l-kliem li juża għalli you guys, you are in a good shape. Qed ngħid, aħna f'xi ftit jew wisq kulħadd iħossu, kulħadd igerger. Ma meta tisma' dawn l-esperjenzi, tgħid ifisser li għad mhux għaddejjin minn żmien diffiċli għal Malta, altru milli faċli. Tkellem ma' min jaħdem fit-turiżmu. Tkellem ma' min forsi qed jintalab 6 xhur biex jiġbor flusu. Mhumiex affarijiet faċli. Però il-vantaġġ li kellna u għandna gvern bil-għaqal. Għaliex għadna nistgħu mmorru għax-xogħol, għadna nistgħu nibbagħtu t-tfal tagħna l-iskola u dak li huwa essenzjali baqa' għaddej. U dawn l-affarijiet, dawn ma jsirux f'kombinazzjoni. Għandna nistgħu mmorru għax-xogħol, nistgħu nibbagħtu l-tfal l-iskola u dak li essenzjali baqa' għaddej għaliex bil-ħidma tal-Prim Ministru Robert Abela li kellu deċiżjonijiet ibsin xieħu ħadawk id-deċiżjonijiet fil-waqt illi ra illi jwieżen il-dawk il ħadu l-ewwel impatt u d-daqqa tal-pandemija. Għaliex gvern b'saħħtu jeħtieġ oppożizzjoni b'saħħitha. U m'hemmx dubju li gvern b'saħħtu għandna. Però oppożizzjoni b'saħħitha qatt m'għandniex. U mhux qed ngħidha b'mod kapriċċjuż. Għaliex kull gvern jeħtieġ li jkollu oppożizzjoni b'saħħitha, però għandna koppja tal-oppożizzjoni li qalilna li jrid ibiddel lil Malta. Spiċċa biex kellu rivolta fil-grupp parlamentari tiegħu. Fl-aħħar jiem, rivolta oħra fil-komitati tal-Partit Nazzjonalista. Allura ngħid jiena, jekk il-kap tal-oppożizzjoni lanqas irnexxielu ibiddel il-problemi li hemm fil-Partit Nazzjonalista, spiċċa b'dawn ir-rivolti. Tistgħu tispjegaw li kif ser jirnexxielu ibiddel lil Malta, kif biddilha dan il-gvern illi wettaq ħafna u kiseb ħafna f'dawn iż-żminijiet diffiċli. Però nixtieq nara l-gvern li jibqa' iffukat fuq il-ħidma tiegħu għal pajjiżna aktar milli noqogħdu naraw x'inhi tagħmel l-oppożizzjoni. Ejjew nibqgħu ffukati fuq il-ħidma tagħna. Għaliex jiena konvinta li l-gvern ser ikompli jagħmel dak li huwa neċessarju kif għamel fl-aħħar xhur sabiex naraw li l-ħidma tagħna ma taqta' xejn tkompli fuq ħafna u ħafna oqsma. U hawnhekk Prim Ministru, ippermettili nappellalek biex tibqa' taħdem ħalli naċċertaw ugwaljanza fuq kull livell. Għaliex nixtieq nara Malta aktar feminista, għaliex feminista mhux għax qed nippretendi xi vantaġġ mhux mistħoqta, far from it. Imma Malta feminista li tiżgura li kull mara, kull tfajla, kull tifla ikollha dik l-opportunità possibbli sabiex timxi l-qudiem u tilħaq il-potenzjal tagħha. U x'inhu? F'liema livelli hu, f'liema karriera li trid. Fis-sena 2021 maċ hemm lok li wieħed jiġġudika l-persuni għabbażi tal-ġeneru tagħha, maċ hemm lok, maċ hemm l-ispazju għaliha. Il-persuni jiġu ġudikati skont il-kapaċitajiet tagħhom u dak li rridu. L-akbar sinjal rridu jtuħ il-politiċi, intom li qegħdin hawnhekk, l-akbar sinjal rridu jtuħ dawk li din jieħdu deċiżjonijiet. Għaliex jekk hemm ġenerazzjoni li ma tiddejjaqx tieħu deċiżjonijiet u ma tiddejjaqx mill-bidla, hija l-ġenerazzjoni żagħżugħa. Fil-Partit Laburista l-ġenerazzjoni żagħżugħa tara l-Partit Progressiv. Tara l-partit li lest li jbiddel. Bl-istess mod jitolbu li jkollna kuxjenza ambjentali aħjar. Bl-istess mod il-ġenerazzjoni żagħżugħa titlob illi nipproteġu l-ambjent ta' madwarna u illi jkollna bilanċ aktar sostenibbli. Allura għalhekk l-appell tiegħi sabiex nisimgħu liż-żgħażagħ, nisimgħu x'għandhom xi jgħidu, wara kollox jekk qed ikunu qed inħarsu l-ambjent, mhux qegħdin nieħdu ħsieb biss il-futur tagħhom, imma qegħdin nipproteġu l-preżent tagħna. Jiena nifhem li dan mhuwiex żmien faċli, anzi huwa żmien li qed joffri ċerta sfidi, però jiena konvinta li jekk hemm forza politika li tista' tkompli tmexxi lil dan il-pajjiż f'dawn iż-żminijiet kif għamel sa issa huwa il-Partit Laburista fil-Gvern immexxi minn Robert Abela. Grazzi. Grazzi l-Avukat Veronique Dalli u se nsejjaħ issa li t-tieni kellim, il-Ministru għall-Finanzi u x-Xogħol Clyde Caruana.
L-għodwa tajba l-kulħadd. Il-bieraħ kont qed naħseb ftit dwar xi ħsibijiet hekk nixtieq naqsam magħkom dalgħodu. Kont qed nipprepara numru ta' punti, imma fl-aħħar mill-aħħar imbagħad iddeċidejt illi m'hemmx isbaħ milli nitkellem fuq dak illi ngħixu ta' kuljum. Fuq dak li għexna wkoll fil-passat. Propju din il-ġimgħa l-erba' li għaddew nidejt proċess ta' konsultazzjoni li għandu jwassal sabiex dan il-pajjiż, dan il-gvern, sal-budget li jmiss, ikollu pjan, ikollu politika ġdida għas-suq tax-xogħol. Pjan li għandu jwassalna għas-7 snin li jmiss. U biex naraw fejn irridu mmorru, tajjeb illi naraw minn fejn tlaqna. Jekk inħarsu ftit lura fis-sena 2013, l-isfidi li kellu qudiemu dan il-pajjiż kienu kbar. Konna nitħattu dwar kif huwa diffiċli ħafna l-mara illi tidħol taħdem. Konna nitkellmu kif qisu f'dan il-pajjiż konna qtajna qalbna li nniżlu l-qatt. Konna nitkellmu kif qisu l-benefiċċji soċjali jattiraw in-nies lejhom u mbagħad la darba jkunu waqgħu fuqhom. Impossibbli li taqlaħħom minn hemm. Dawn kienu r-realtajiet illi għamilna numru kbir ta' snin nitkellmu fuqhom. Però għaliex hemm minna illi triq il-qudiem tkun differenti, għaliex konna konvinti illi għandna pjan u pjan li ser jaħdem, daw l-affarijiet ġew indirizzati. U se nibda ngħid kif ġew indirizzati. Edna l-mara ma tistax toħroġ taħdem. Malta kellha l-inqas rata tan-nisa jaħdmu fis-suq tax-xogħol. Niftakar fl-2014 meta konna waslu biex indaħlu child care b'xejn li kellu jibda fl-ewwel ta' April, ftit xhur qabel, kienu ħafna dawk li qaluli, imma din biex ħatibda, imma din mhux se tirnexxi. Bdiet u mhux talli ma rnexxitx, talli sa qabel il-pandemija Malta kellha l-aktar ammont ta' tfal illi jagħmlu użu mit-child care. Edna li n-nisa ma jistgħux jidħlu jaħdmu fid-dinja tax-xogħol għax mhux se jlaħqu, mhux talli ma daħlux, talli Malta fost dawk li għandhom bejn 25 u 34 sena għandha anke llum fi żmien il-pandemija l-ogħla rata ta' nies jaħdmu fis-suq tax-xogħol. Konna qtajna qalbna li xi darba jew oħra in-nies li huma fuq il-benefiċċji soċjali jidħlu jaħdmu. Din indirizzajnija u indirizzajnija mhux billi tajnielhom il-benefiċċju n-nies kif jagħmlu pajjiżi oħra, imma billi tajnihom l-inċentiv ta' tapering u minn madwar 14,000 ruħ fuq il-benefiċċji soċjali dak in-numru llum niżel għal kważi 7,000 għax dawk in-nies għarfu illi jaqbillek illi taħdem. Edna wkoll, u din forsi l-iktar ħaġa l-qalbi mill-affarijiet kollha li stajt nikkontribwixxi lihom fl-aħħar 7 snin, il-persuni b'diżabilità. Kienu ħafna l-ġenituri li jgħidulek l-inklużjoni sa' 16-il sena. Wara t-tifel jew it-tifla tiegħi se jerġgħu lura miegħi id-dar u hemmhekk se jibqgħu minn filgħodu sa filgħaxija. Ma kienx deċiżjoni faċli li nimplementaw dak li għamilna, il għaliex bħal f'kollox fil-ħajja meta tbiddel xi ftit jew ieħor naqra oppożizzjoni ħassib. Minna fiha bisħieħ din il-miżura u llum il-ġurnata għadda qabel f'pajjiżna maw persuni b'diżabilità li huma fid-dinja tax-xogħol. Għalfejn qed ngħid dan kollu dalgħodu. Qed ngħid dan kollu għaliex meta dan il-partit kellu viżjoni, kellu pjan ċar f'moħħu, wasalna u l-bidla li l-poplu kienet jistenna minna ġibnija. Ta' dan kollu in-nies għarfuh u rringrazzjawna fl-elezzjoni tal-2017. Illum ninsabu fis-sena 2021. U n-nies dan kollu jarfuh u jibqgħu jiftakruh. Però la darba tasal l-elezzjoni sena u nofs oħra, in-nies qed jistennew minna. Imma x'se jiġri issa l-qudiem? Dak kollu li għamiltu huwa tajjeb, imma l-livell tal-għejxin tagħna
irridu nkomplu ntejbuh. U għalhekk allura din il-ġimgħa beda dan il-proċess. Proċess illi fejn hu abjad ser ngħidu li qed abjad, fejn hu iswed irridu naraw illi ngħidu li hu iswed u noffru s-soluzzjonijiet tagħna. Jien l-ewwel wieħed matul is-snin qlaj diversi kritika fuq diversi affarijiet u b'daqshekk ma jkun ġara xejn, min ma jagħmel xejn ma jiġix kritikat. U għalhekk buċċi minn quddiem għedt illi wasal iż-żmien illi iva irridu naraw kif bħala partit tal-ħaddiema ser nagħmlu minn kollox sabiex matul is-snin li ġejjin inkomplu ntejbu l-livell tal-ħaddiema. Inkomplu iva nsostnu l-in-work benefit, iva nkomplu nsostnu ċ-childcare u l-qafas soċjali kollu tagħna. Imma wasal iż-żmien ukoll illi s-suq joffri paga aħjar. Ma minna ħaddem tkellimt u għamiltilhom ċar illi nifhem ir-realtajiet tagħhom. Nifhem illi meta nkun qed ngħid li l-pagi jridu jitjiebu, il-produttività titjieb ukoll. Ħadd ma jkun f'pożizzjoni iwieżen pagi aħjar, jekk dawk il-pagi aħjar ma jkunux sostnuti minn livell ta' produzzjoni aħjar. U għaldaqstant irridu naraw il-riċetta l-qoddim tkun ibbażata fuq politika illi tkun tagħmel sens kemm għal min iħaddem u kemm għal min qed jaħdem. U għalhekk inħares il-qoddim matul dawn 8-9 xhur sabiex il-koll flimkien l-imsieħba soċjali jaslu l-qoddim bi pjan illi jkun jagħmel sens għalihom u għal pajjiżna. Il-ġimgħa kelli intervista minn Reno Buġejja. Soltu bid-domandi jibsin tiegħu. U Reno staqsini għalli ma' Ministru għalli f'dan kollu, f'dawn l-isfidi kollha. Id-deficit li jiżdied barra x'inhu jiġri. Għalli dan kollu ma taħsibx li eventwalment ukoll ser ikun qed idajjef lill-Gvern Malti. U mingħajr ma qatt naħseb dak il-ħin stess qedlu Reno, żguru mhux forsi illi l-Gvern tagħna kien b'saħħtu u b'saħħtu u ser jibqa' b'saħħtu. U għaliex qed ngħid dan kollu? Qed ngħid dan kollu għaliex jien l-ewwel wieħed meta ftit aktar minn sen ilu il-Prim Ministru oġbu jistaqsini jekk irrid inkun parti mis-segretarjat tiegħu bħala l-kap tas-segretarjat tiegħu. Ikolli nisqarri li għamilt ftit ħin naħseb. Imma meta ħsibt qed tiftakru dak iż-żmien kif kulħadd kien qalbu mtertqa', tafu dak iż-żminijiet kemm kienu żminijiet diffiċli. Però jien l-ewwel wieħed ħarri fil-kuxjenza tiegħi qed il-pajjiż għandu bżonn illi jkollu Prim Ministru b'saħħtu. Il-pajjiż għandu bżonn li l-Partit Laburista jerġa' iqum fuq saqajh. U għalhekk qed jiena wkoll nista' nagħti dak id-daqsxejn min-naħa tiegħi sabiex ukoll iva il-Prim Ministru jkun jista' jagħmel ix-xogħol li għandu bżonn jagħmel. Ikolli nistqar meta l-Prim Ministru għamel l-offerta biex inkun il-Ministru tal-Finanzi naħseb matul dawn iż-żminijiet jew ngħidu qabel dan il-Ministeru l-iktar Ministeru forsi kulħadd ikun irid. Le? Però f'dan iż-żminijiet żgur mhux forsi l-inqas Ministeru li kulħadd ikun irid. Għaliex? L-isfidi li ġabet il-pandemija magħha huma kbar. M'iniex ħanoqgħod insemmi ħafna numri. Ngħidilkom biss illi bejn l-ammont ta' taxxi li l-pajjiż ma daħħalx u bejn l-ispiża li żdiedet is-sena l-oħra il-pandemija l-impatt tagħha kien daqs li kieku l-pensjonijiet kollha li nħallsu f'sena kellna nerġgħu nħallsuhom. Kienet ekwivalenti daqs li l-ispiża li nagħmlu fuq l-edukazzjoni rridu nerġgħu nonfqu għal darbtejn oħra. Kienet ekwivalenti daqs li kieku l-ispiża li nagħmlu fis-saħħa matul sena sħiħa rridu nerġgħu nagħmluha għal darbtejn oħra. Daqshekk kienet kbira l-impatt tal-pandemija. Qed ngħid dan kollu mhux biex naqta' qalb in-nies, jien l-ewwel wieħed m'iniex qalbi maqtuha. Għas-sempliċi raġuni li kif ta' qabilna dejjem qamu għall-okkażjoni u dejjem dan il-partit u dan il-gvern ħarġu b'saħħithom,
hekk ukoll jien ċert illi bħala partit u bħala gvern se nkunu qed nagħmlu dan matul ix-xhur illi ġejjin. U għalhekk nappellalkom. Fix-xhur illi ġejjin jien se nkun qed naħdem aktar, intom se tkunu qed taħdmu aktar, il-kol flimkien irridu naħdmu aktar sabiex nassiguraw iva illi il-partit tagħna jibqa' b'saħħtu, il-gvern tagħna jibqa' b'saħħtu, sabiex fl-aħħar mill-aħħar pajjiżna jibqa' b'saħħtu u għalhekk ejja l-kol flimkien iktar minn qatt qabel ninaqdu wara l-mexxej u Prim Ministru tagħna sabiex il-kol flimkien nassiguraw livell ta' għixin aħjar il-familji Maltin u Għawċin. Nirringrazzjakom. Nirringrazzja lill-Ministru għall-Finanzi u x-Xogħol Clyde Caruana. Nistieden issa biex jindirizza din l-attività politika lill-Prim Ministru u mexxej tal-Partit Laburista Dr. Robert Abela. Grazzi. Insellmilkom u grazzi ta' din il-merħba sabiħa, grazzi Slima, grazzi Slimizi kemm jien kuntent li qiegħed fostkom. Bħalma wara kollox nieħu pjaċir li nżur il-lokalitajiet diversi madwar il-pajjiż, kemm nieħu pjaċir dil-ġimgħa kont Għawdex, kemm ħadd pjaċir ukoll li żort lill-Furjaniżi din il-ġimgħa. Il-Furjana jiena ma nqisix bħala triq 400 metru li hija l-aktar waħda barja maħmuġa kif oġbu jiddeskrivija ħadd ieħor. Il-Furjana hija sinonima miegħi għal tfulija sabiħa, tfulija li kelli flimkien mal-familja tiegħi, mal-familja tal-mama tiegħi, mat-tzijiet, man-nanna, mal-kuġini. Hija sinonima mal-ġnien sabiħ tal-argotti, mal-kapuċċini, mal-fosos, mal-postijiet tant sbieħ illi hemm fiha. Fuq kollox dal-memorji ta' tfulija li mal-naħa tal-familja tal-mama magħrufa għal twemmin politiku tagħha li tradizzjonalment jappoġġjaw lill-Partit Nazzjonalista. Niftakarni fl-istess ġurnata fi żmien elezzjoni ġenerali huma kienu jkunu sejrin meeting naħa, jien in-naħa l-oħra. Imma mbagħad wara konna ninaqdu madwar il-mejda tal-ikel flimkien, maqudin flimkien, nitkellmu flimkien, mħabba tal-familja flimkien. U dawk l-episodji jgħallmuni l-importanza tal-għaqda li ma nħallux il-blu u l-aħmar jifirduna. U dik il-lezzjoni hija importanti llum aktar minn qatt qabel. Illum li kif semma Clyde għaddejjin minn żmien illi 11-il xahar ilu ħadd minna ġo din il-Kamra, ħadd madwar id-dinja ma kien jemmen li stajna konna qegħdin ngħixuh biss fakkarkom fi frar li għadda, fil-bidu saħansitra ta' Marzu li għadda, sas-7 ta' Marzu meta ddikjarajna l-emerġenza ta' saħħa nazzjonali kważi id-dinja kollha kienet indinajl. Ħadd memmen dak li kellu jiġi fuqna fil-ġimgħat u x-xhur ta' wara. U kien għalhekk li dal-lezzjonijiet sinonimi għalija mal-Furjana hemmhekk kienet tgħix il-familja tal-mama tiegħi li għallmuni żewġ prinċipji, żewġ regoli li meta ngħatajt il-fiduċja minnkom illi mmexxi dan il-pajjiż rajt li nżomm dejjem quddiem għajnejja. L-ewwel wieħed li ngħin lil kulħadd irrispettivament mill-kulur politiku li jħaddan. U dan huwa messaġġ li se nibqa' nisħaq dwaru. Irridu nkunu viċin in-nies u ngħinu lil kulħadd. It-tieni messaġġ l-umiltà u li nkunu saqajna mal-art. U daw l-esperjenzi li inti tkun akkwistajt matul il-ħajja li mbagħad jiġu tant u tant aktar importanti f'mumenti bħal dan. Fejn inti tara kemm il-valur li tibqa' umli, li tibqa' viċin in-nies, li tħoss il-bżonnijiet tan-nies x'inhuma. Semmit Veronique il-weġġat jew l-inkwiet
ta' nies li għaddejjin minn kirjiet protetti, li għandhom kirjiet protetti, ġifieri l-kirjiet ta' qabel l-1995 li llum jibatulek messaġġi titkellem magħhom fil-komunitajiet u jgħidulek beżan jew għax ħotoli lil-kera u bil-pensjoni ma nistax illaħħaq. Beżan għax nista' niddaħħal il-qorti u niġi żgumbrat u jien għandi 70 sena, 75 sena u ma nafx fejn semmurnejx u tisma' dal-inkwiet tan-nies. U hemmhekk li bħala gvern irridu nwieġbu, irridu nkunu responsivi, mhux nisimgħu u ma naġixxux. U bdejna b'reazzjoni għal dal-fenomenu illi ilu ġej mhux snin. Issa nitkellmu dwar niftakar waħda mill-ewwel sentenzi li ngħatat mill-qrati tagħna fuq dal-punt mur lura l madwar 20 sen ilu. U r-realtà hija li tul is-snin l-Istat ma weġibx biżżejjed għal din ir-realtà. Ma weġibx biżżejjed biex joħloq liġijiet ġodda biex jilqgħu għal dak li l-qrati tagħna bdew jgħidulna x'inhija l-isproporzjon bejn iva is-sit irid jerfa' biċċa mill-pis tal-housing soċjali imma dan ma jistax jagħmlu pis li jkun sproporzjonat għalih. Jiġifieri il-kirja tkun waħda illi tkun tirrifletti wkoll id-drittijiet tas-sit, li tkun toħloq bilanċ bejn id-drittijiet tal-inkwilin u d-drittijiet tas-sit. Inutli nitkellmu fuq x'ġara fil-passat. Aħna din illum. U llum bħala gvern irridu wieġbu għal din ir-realtà. Realtà li fost oħrajn qed iwieġbu għaliha billi każ b'każ bħala awtorità ta' djar Rodrik Galdes li qed jaħdem ħafna qegħdin insegwu każ f'każ. Naraw ukoll li ħadd ma jispiċċa mingħajr dar, din nofru wkoll assistenza legali lil min, assistenza legali b'xejn lil min ikollu proċeduri kontrih biex jiġi żgumbrat minn daru. Fil-waqt li rridu nibqgħu inħarsu lejn il-futur ukoll u nafu li din mhix realtà li tolqot familja jew tnejn jew mijiet ta' familji, imma tolqot eluf ta' familji. U tolqot lis-sidin ukoll għax jien ma nitkellimx biss fit-termini tal-inkwilini għax kif aħna l-gvern li jrid jipproteġi lill-inkwilini, dan huwa gvern ukoll li jrid jipproteġi lis-sidin. Għax u nifhmu li hija problema komplessa għax kulħadd għandu drittijiet tiegħu, l-inkwilin jara mill-ottika tiegħu, is-sit jara n-naħa tiegħu. Issa mbagħad bħala gvern kif se jirnexxielna noħolqu dan il-bilanċ fil-waqt li niżguraw anka biex nirrispettaw il-prinċipju tant importanti ta' dan il-moviment tar-ruħ soċjali li ħadd ma jispiċċa mingħajr saqaf fejn jgħix. U għalhekk kif semma Clyde mbagħad l-importanza li naħdmu bħala tim. Tim wieħed u tim maqut. Tim Malta. Tim Malta ma jfissirx dawk li jimmilitaw biss fil-Partit Laburista. Laqqas ifisser dawk li jimmilitaw fil-moviment. Dawk li għandhom għal qalbhom l-interessi ta' dan il-pajjiż. Ġejjin mill-liema twemmin politiku iħadnu. Għalija l-kulur ma jagħmilx differenza. Aħna gvern li konvinti mill-importanza li nkunu gvern tal-Awċin u tal-Maltin kollha. U qegħdin hemmhekk mhux biex in-nies iservu lilna, qegħdin hemmhekk biex aħna il-gvern iservi lin-nies. U dan il-messaġġ illum iżjed minn qatt qabel irridu iktsa li qegħdin ukoll noqorbu lejn elezzjoni ġenerali minn issa sa sena u nofs oħra tiġi meta tiġi. Dal-messaġġ ma jridx ikun messaġġ li jkun rilevanti biss meta toqrob elezzjoni ġenerali. Ma dan irid ikun it-tema li tmexxina tul il-leġislatura kollha. Li nkunu gvern, moviment miftuħ għal kulħadd, gvern li jgħin il-kulħadd, gvern li jifhem il-bżonnijiet tan-nies, il-weġgħat tan-nies, li niċċelebraw flimkien fejn sejrin tajjeb, imma li ma nħallux l-amat tal-kulur politiku idaħħalna f'deċiżjonijiet żbaljati. U rajna l-pandemija, waħda mill-iprem lezzjonijiet li tatna kienet l-importanza li niġbdu l-ħabel wieħed, li nkunu maqudin flimkien.
Rajnija, il-frontliners, id-dedikazzjoni li wrew. Tobba, nurses, soldati, pulizija, membri oħrajn tas-soċjetà tagħna. L-aħna akbar mill-jiena. U l-pandemija tatna l-iprem lezzjoni ta' dal-prinċipju ta' dan il-valur tant importanti, s-solidarjetà, li naħsbu f'ħadd ieħor, li naħsbu fl-anzjani tagħna, li naħsbu f'min kellu bżonn jiġi mwiżel l-aktar. U bħala poplu, bħala Wċin, bħala Maltin, u rejna kemm dawn il-karatteristiċi sbieħ huma verament dak li jiddistingwina. F'Marzu li għadda x'kellna? Kellna sakemm kulħadd fehem x'kien ġej għalina, kien hemm qtieħ il-qalb kbir. U nistqar li għaddejna minn momenti ta' tbatija, u għadnet ngħixu momenti ta' tbatija dil-ġimgħa biss minkejja li konna fost l-inqas pajjiżi li għamilna restrizzjonijiet minkejja li żammejna is-saħħa tal-poplu tagħna fuq qudiemnet. Il-ġimgħa kelli l-opportunità flimkien ma' Chris Fern li żorna l-Fondazzjoni Richmond li hija affukata u tant tagħti servizz tajjeb fil-qasam tas-saħħa mentali u tafu x'qalulna? It-telefonati għal għajnuna fuq kwistjonijiet ta' saħħa mentali tafu b'kemm żdiedu? 400%. 4 darbiet iżjed. Il-karba għal għajnuna fis-saħħa mentali waqt il-pandemija żdiedet b'400%. Dawn huma realtajiet minkejja li aħna konna pajjiż fejn dejjem żammejna dal-bilanċ tant importanti bejn is-saħħa tan-nies u l-għajxien tan-nies. Bilanċ bejn the lives and livelihoods. U fimna mill-ewwel illi jekk se nitfgħu il-nies f'lockdown, jekk se mmorru għal curfew, xi dbatijiet kienet se ġib. Kienu se jġibu deċiżjonijiet bħal dawn. U għalhekk illi dejjem konna kalibrati fil-miżuri li ħadna, dejjem għadna attenti li nżommu dan il-bilanċ. U meta tisma' mill-frontliners fis-saħħa mentali, dil-ġimgħa kienet verament esperjenza importanti fejn selmu il-sosten li qed jagħtihom il-gvern, is-sosten finanzjarju, imma mbagħad verament ħassejtni rikonoxxenti lejn x'għamlu f'dawn l-aħħar xhur, lejn l-għajnuna li ngħatat lil kull min kien impattat negattivament. U kien għalhekk illi din il-ġimgħa nidejna sensiela ta' miżuri li se jkunu jgħoddu għal xahar ta' frar li jidħlu fis-seħħ minn għada, fejn erġajna mxejna fuq dal-prinċipju tant importanti tal-bilanċ. U meta konna din nitħattu f'Jannar, għamilna l-analiżi ta' x'kien se jfisser frar. Ħarsna lejn ġara f'Diċembru, x'kien l-impatt tal-festi, x'sogru kien hemm kbir li l-iskejjel setgħu ma jiftħux, kienet tkun konsegwenza kera wisq għal fuq il-pajjiż, għal fuq l-ekonomija tal-pajjiż, imma fuq kollox għat-tagħlim tat-tfal tagħna, l-iżvilupp akademiku u soċjali tagħhom. U rajna li fi żgur ma setax ikollna ripetizzjoni ta' dak li ġara f'Diċembru u l-bidu ta' Jannar. Rajna wkoll li fi frar kellna l-partikolarità tal-festi tal-Karnival, tal-weekend tal-Karnival. U għalhekk bis-sensiela ta' miżuri li ħabbarna aktar kmieni din il-ġimgħa li se jidħlu fis-seħħ minn għada, rajna li fil-waqt li nħallu lin-nies jgħixu ħajjithom, li ma ndaħlux dwejjaq lin-nies, anzi nżommu il-pożittività, tama, l-kuraġġ. Imma rajna li ma jgħaddix il-weekend tal-Karnival u niġu f'sitwazzjoni fejn jew jkollna żieda fir-rata ta' infezzjonijiet li stajna nevitawha, jew li niġu f'sitwazzjoni fejn ikollok deċiżjonijiet bejn min irid jiftaħ l-iskejjel u min ma jridx. U kien għalhekk illi erġajna ħadna dawn id-deċiżjonijiet importanti, kalibrati, li fl-istess waqt imma se nħallu n-nies jgħixu. U nħarsu madwarna u meta ngħid li verament qed ngħixu f'ġenna f'dal pajjiż, qed ngħixu f'ġenna f'dal mument. Ħarsu ħbib tiegħi x'qed jiġri madwarna minn Sqallija l-Italja, tibqa' tilha l fuq in-naħa l-oħra ta' pajjiżna, l-Greċja.
madwarna dawra tont il-Libja fin-nofsinhar tagħna, l-Ewropa kollha, Spanja, l-Ġermanja, Franza, ħarsu x'qed jiġri. U tkunu tafu kemm dan il-pajjiż qegħdin ngħixu tajjeb. Qegħdin ngħixu tajjeb għax ittieħdu deċiżjonijiet tajbin, però fuq kollox l-ikbar mert huwa tan-nies. Għaliex in-nies kienu responsabbli u bdew il-miżuri li minn żmien għal żmien nedejna jew varjajna. Fuq kollox għax dal-poplu fehem dwar l-importanza tas-solidarjetà li nkunu dixxiplinati, responsabbli, li naħsbu fit-termini ta' ħaddieħor ukoll, jiġifieri li naħsbu mhux biss għal dak li jolqot lili, imma kif id-deċiżjonijiet l-imġieba ta' kull wieħed u waħda minnha se tolqot lil ħaddieħor u kien għalhekk il-liva llum li qegħdin l-aħħar ta' Jannar għada jibda frar li nkomplu nħarsu l-qudiem b'ottimiżmu. B'ottimiżmu fil-waqt li qed naraw lis-sitwazzjoni mill-lat mediku żammejniha stabbli, fil-waqt li qegħdin naraw ukoll it-triq tal-bidu tal-irkupru ekonomiku li dejjem qiegħda toqrob, nifhem ukoll li d-domandi tan-nies huma fuq it-turiżmu, għax it-turiżmu ngħidu x'ngħidu bħala gżira jolqot terz tal-ekonomija tagħna. U huwa dipendenti fuq kemm aħna jirnexxielna nżommu l-pandemija taħt kontroll. Imma daqstant ieħor jew iktar huwa dipendenti minn dak li jiġri f'pajjiżi oħrajn. U għalhekk l-istrateġija ta' dan il-gvern li rajna dil-ġimgħa komplejna nħabbru wkoll dwar kif irnexxielna inkomplu ninvestu iżjed biex inġibu aktar dożi tal-vaċċin, nemmen li din hija l-istrateġija ewlenija li nlaqmu kemm jista' jkun nies malajr. U gburi li mhux tal-li maħniex l-ar fid-dinja kif ipprova jgħidilna ħadd ieħor fil-qasam ta' kif qed jirnexxielna nlaqmu n-nies tagħna, talli qegħdin fost l-aqwa fid-dinja. Tieħu pjaċir tara l-isem pajjiżna li qiegħed fuq nett fir-rata ta' tilqim ras imbras tal-popolazzjoni, dawn huma l-affarijiet illi jagħtuna pjaċir u dik hija l-istrateġija ta' gvern li huwa iffukat fuq il-ħidma mill-lat ekonomiku, fuq il-ħidma mill-lat ta' saħħa, fuq il-ħidma fid-diversi setturi li huma tant importanti għal pajjiż. Iżda ħbib tiegħi llum qegħdin f'mument fejn aktar minn qatt qabel hija kruċjali li fuq diversi suġġetti li huma ta' importanza ewlenija illum li kienu ta' importanza ewlenija fil-passat, imma li għal-futur ninsejħilhom li huma kruċjali li bħala pajjiż verament nixbdu ħabel wieħed. U ma nitkellmux iżjed f'termini ta' gvern u ta' oppożizzjoni u ta' partiti politiċi b'veduti li jista' jkun kontrastanti, imma fejn hemm suġġetti li għandu jkollna pożizzjoni waħda, ngħidu li għandha jkollna pożizzjoni waħda. U naħdmu, mhux biss nitkellmu, u naħdmu biex ikollna dik il-pożizzjoni. Klajt semma in-nefqa li kellna f'dawn l-aħħar xhur. Verità. U ma semmix nefqa tridu nagħmlu. U dik hija r-realtà. Għaliex jiena dejjem semmejt timelines li huma ċari. Semmejt Marzu u semmejt Mejju. Dak ma jfissirx imma illi l-affarijiet il-pandemija se tosfor millum għal għada jew li l-effetti ekonomiċi se josfru millum għal għada. Nifhmu illi il-businesses tagħna forsi llum iktar mis-sena li għaddiet għaddejjin minn pressjonijiet ta' xhur li fihom kellhom jaħdmu b'restrizzjonijiet, oħrajn bħal bars u l-każini li kellhom saħansitra jingħalqu u ssilhom magħluqin għal medda ta' ġimgħat, u r-realtà turik li l-pressjonijiet issa bdew jakkumulaw. U hemmhekk fejn iridu nkunu responsivi bħala gvern, u hemmhekk li sibna fost oħrajn l-importanza tal-fondi li rnexxielna nġibu mill-Unjoni Ewropea fin-negozjar tal-aħħar budget, il-suċċess li rnexxielna nagħmlu bħala pajjiż li ġibna budget li kien iktar mid-doppju ta' dak li ġabu ta' qabilna, mhux biex nagħmel il-paragun, imma dawn huma fatti li ma jista' imerihom ħadd. Imma importanza mbagħad oħrajn bħal fondi li wieħed li aħna ġemmajna fil-karus nazzjonali
li fih inxteħtu l-flus li ġew mill-programm ta' ċittadinanza b'investiment. Dak kien programm li l-fondi li daħlu minnu kienu essenzjali u se jibqgħu essenzjali biex nibqgħu nagħtu is-support illi huwa meħtieġ lin-negozji tagħna biex ma jinkeċċux nies, anzi biex ikomplu jimpjegaw in-nies. Imma biex tqassam irid ikollok minn fejn. U konna bilgħa li f'dawn l-aħħar snin ġemmajna għal ġurnata fejn seta' jkollna l-maltemp. Ħadd ma ħaseb li dak il-maltemp kellu jiġi daqshekk malajr. Dejjem niftakarni meta konna niddiskutu dal-punt konna nitkellmu nġemma għax xi darba snin oħra. Jaf niġu bżonn. Mur jgħidilna li dak il-bżonn kellu jiġi fis-sena 2020. Imma ġie. U meta ġie sabna lesti biex nipproteġu lin-negozji tagħna, biex nipproteġu l-familji l-għajxin tal-familji tagħna, f'mument illi kieku m'għamilniex hekk kien ikollna qatt li jispara l fuq, kien ikollna negozji li jfallu. U għalhekk id-domanda tal-lum hija iktar mill-mistoqsija tal-lum hija x'pożizzjoni għandna nieħdu pożizzjoni nazzjonali dwar dan il-programm. U hawnhekk fejn qed nagħmel l-invit tiegħi lill-oppożizzjoni, fejn qed nestendi lit tal-ħbiberija. X'kienu l-pożizzjonijiet fil-passat dwar dan il-programm? X'kienu kulħadd jafhom? U ma konniex supervi, fimna li kien hemm concerns, kien hemm inkwiet li parti minnu ma kienx ġenwi, imma kien hemm partijiet fejn iva seta' talok għal kwistjonijiet li kienu dibattibbli. U kien għalhekk li ma konniex supervi. Rajna li għamilna setta regoli ġodda fejn żiedu id-due diligence fost oħrajn, jiġifieri il-livell ta' skrutinju fuq kull applikazzjoni, ġifieri ħarsu lej l-istatistika titkellem waħda dwar in-numru ta' applikazzjonijiet li jidħlu għal ċittadinanza li pajjiżna jirrifjuthom. Il-każijiet li kellna fejn ċittadinanza li ngħatat bil-programm ittieħdet lura x'aħna għandna id-dritt bħala pajjiż u żammejna dak id-dritt li jekk xi ħadd jew jikser ir-regolamenti, jew jirriżulta li fil-proċess tal-iskrutinju li jwassal biex ikun ingħata ċittadinanza ikun ta' dikjarazzjonijiet folot, jew dikjarazzjonijiet li mhumiex minnhom, jew li ma jkunx denju li jżomm iċ-ċittadinanza. Aħna nieħdu ċ-ċittadinanza lura. U għamilniha. U kien għalhekk li ressaqna l-qudiem dan is-setta regolamenti ġodda, ma bżajniex mir-riformi, ma bżajniex mill-bidla, illum se jkun iktar rigorus, jiġifieri iktar diffiċli l-proċess biex wieħed ikun jista' iġib iċ-ċittadinanza b'dan il-proċess, imma l-programm huwa meħtieġ. U huwa meħtieġ aktar u aktar f'dan il-mument tal-lum. U l-appell tiegħi issa f'dan il-mument li l-Kummissjoni Ewropea qiegħda tagħmel l-analiżi tagħha fuq il-programm kif kien u jista' jkun ukoll li tkun qiegħda tagħmel, mhux jista' jkun l-affarijiet juru li se tkun qed tagħmel l-iskrutinju tagħha fuq il-programm kif rivedut issa bir-regoli l-ġodda, hemmhekk li għandu bżonn li għandna bżonn li jkollna pożizzjoni waħda bħala pajjiż. Mhux li jkollna gvern li jiddefendi dawn ir-regolamenti u oppożizzjoni li tikkuntrasthom, jekk hemm punti li nistgħu nikkonverġu dwarhom mal-oppożizzjoni lesti li nkomplu niddiskutu, imma hemm bżonn li jkollna konverġenza flimkien mal-oppożizzjoni dwar dan il-programm. Huwa kruċjali illi f'mument fejn irridu nerġgħu nibnu dak il-karus għat-tfal u għat-tfal tagħna għal ġenerazzjonijiet li qed iridu jiġu f'dan il-pajjiż, li flimkien quddiem il-Kummissjoni Ewropea mmorru b'vuċi waħda. B'vuċi li dan il-programm huwa difensibbli, li jagħmel ħafna u ħafna ġid, u li iva jirrispetta il-valuri ewlenin li fuqhom hija imsejsa l-Unjoni Ewropea, nifhem li kien hemm dan id-domandi, u nemmen ukoll li dal-programm bil-bidliet kollha li għamilna jirrispetta dawn il-valuri. U għalhekk li nerġa' nagħmel din l-istedina lill-oppożizzjoni biex fejn jidħol dan il-programm. U fuq temi oħrajn li issa nkun nista' nitkellem dwarhom anke llum aktar il quddiem. Inkunu tim Malta. Tim Malta ta' politiċi, ta' nies li nistgħu ikollna diverġenzi fuq numru ta' idejat. Però fuq temi li huma ewlenin għal dan il-pajjiż ejja mmorru għal politika ta' konverġenza. Mhux għax
maħniex kapaċi naslu bħala gvern. Illum il-kredenzjali tagħna semmihom Clyde kemm fis-snin li għaddew fit-tkabbir ekonomiku fl-iskemi li nedejna minn żmien għal żmien. Il-kredenzjali tagħna jitkellmu waħedhom u l-fiduċja tan-nies fina hija l-frott ta' dak il-kredenzjali. Però nifhem, illum iktar u iktar bħala Prim Ministru ta' dan il-pajjiż l-importanza li niġbdu ħabel wieħed fuq diversi temi. Kemm jgħin meta inti għandek programm li ddifendejtu b'vuċi waħda. Kemm meta titkellem fuq temi bħal l-immigrazzjoni, kemm importanti li jkollna vuċi waħda. U bibtej di sfida enormi tbatti l-pandemija u terġa' terfa' rasa din il-problema. Kienet problema li wara kollox fix-xhur tax-xitwa mhux friċ. Ma kellniex wasliet ta' immigranti għax ħdimna fuq li ħdimna u fuq li ħdimna. Tluq mixtut libiċi kien hemm diversi, kif tafu kif segwejtu mill-medja internazzjonali, tluq kien hemm u kien hemm ta' dajjes, waslet f'Malta ma kellniex. Imma hija sitwazzjoni li f'weekend wieħed tista' tinbidel. U malli jerġa' jasal Mejju u Ġunju u nkunu nistgħu nitkellmu li qed nistrieħu mill-pandemija, ix-xogħol fuq l-immigrazzjoni irregolari se jerġa' jintensifika. Dik hija realtà. Ara xi ħadd jaħseb li din problema li naħdmu kemm naħdmu xi darba se tosfor. Anzi, il-pressjonijiet se jibqgħu hemmhekk. U hemmhekk ukoll illi kruċjali li jkollna pożizzjoni waħda mal-oppożizzjoni. Nies qed jitkellmu ċar. Tmur il-Marsa, tmur il-Ħamrun, tmur San Pawl il-Baħar, areas oħrajn l-aktar dawk impattati negattivament mill-kwistjoni tal-immigrazzjoni irregolari, ma mhux biss dawn l-areas, il-pajjiż kollu. In-nies qed jitkellmu lingwa waħda. Pajjiżna ma jiflaħx iżjed pis sproporzjonat fuq. U dik hija l-għajta tan-nies u ħadd ma jista' jinjora. Ħadd ma jista' jinjora. Tista' tikkritika li bħala gvern konna ħadna pożizzjoni jibsa. Ir-realtà turi li pożizzjonijiet li ħadu gvernijiet ta' qabilna ħallew ftit jew xejn riżultati. U l-wasliet li kellna f'pajjiżna kien kbir wisq, ikkumparat mad-daqs ta' gżiritna, mal-faċilitajiet illi għandna, mal-piżijiet li jiflaħ il-pajjiż. U kien għalhekk illi mhux biss ħdimna qatih biex waqqafna l-wasliet ta' immigranti, imma ħdimna fuq fronti oħra, anzi żewġ fronti oħra. It-tieni front li ħdimna fuq u kien il-qasam tar-relokazzjoni li immigranti li diġà jinsabu f'pajjiżna ikunu jistgħu jindbagħtu lejn pajjiżi oħrajn. Sa dil-ġimgħa kellna 120 persuna oħra li ġiet rilokata minn pajjiżna, ġifieri ħdimna fuq il-binarju li ma jkollniex wasliet jew inrażnu kemm jista' jkun il-wasliet, ħdimna fuq il-binarju illi ikollna ir-relokazzjonijiet. U t-tielet binarju li qegħdin naħdmu dwaru fil-politika tagħna li tikkonċerna l-immigrazzjoni huwa dak li min m'għandux dritt ta' protezzjoni nelbu l-isfida u hawnhekk hija sfida kbira tar-ritorn ta' persuni li m'għandhomx id-dritt ta' protezzjoni. Għalhekk nerġa' intenni l-appell tiegħi biex partikolarment meta qed nitkellmu fora internazzjonali konna vuċi waħda fuq dan is-suġġett. Nafu daqskemm hija sensittiva l-kwistjoni tal-pandemija, jiġu xhur oħra u dan is-suġġett jerġa' jitla' fuq quddiem-nett tal-aġenda tal-pajjiż. U importanti hemmhekk li jkollna pożizzjoni waħda, vuċi waħda, nistgħu niddibattu fuq affarijiet oħrajn, fuq id-direzzjoni li sejjer fiha l-pajjiż, nistgħu nitkellmu, nistgħu niddibattu min joffri l-aqwa viżjoni għall-pajjiż, min joffri l-aqwa futur għat-tfal tagħna. Ma fuq dat temi ewlenin, fuq programm ta' ċittadinanza b'investiment. Fuq it-tema tal-immigrazzjoni hija ħalli jkollna front wieħed, nixbdu ħabel wieħed u verament inkomplu mmexxu il-qudiem il dan il-pajjiż fejn jixraqlu. U kien għalhekk ħbib tiegħi li l-bieraħ bħal Clyde qatt bil-qiegħda taħseb fuq dak li ġej fix-xhur li ġejjin u x'għamilna fix-xhur li għaddew. Tkellmet ukoll tajjeb Veronik fuq ir-riformi li għamilna fil-qasam tal-governanza tajba. Tassaltna ta' dritt. Għamilna biżżejjed,
fadal ħafna x'nagħmlu. Imma għamilna fuq li għamilna. U xtaqt insemmi llum ftit bidliet mid-diversi li għamilna l-implementazzjoni tal-rapport tal-Kummissjoni Venezia, ħatra ta' kummissarju ta' pulizija bi proċess kompletament ġdid, il-metodu ġdid ta' ħatra tal-maġistrati, imħalfin metodu ġdid tal-ħatra tal-Premju Mħallef, għamilna sensiela ta' riformi. Imma ma nistgħux ninjoraw realtajiet, semmietom Veronik mhux se nsemmihom jien il-kwistjoni tad-dewmien fil-qrati tagħna. Inutli smajt il-ħabib tiegħi kap tal-Oppożizzjoni, avukat bħal Veronik ukoll, u għajja nkunu realistiċi ma' xulxin. Din mhijiex problema li twildet il-bieraħ jew li għandna biss illum, hija problema li nipprattika mis-sena 2003 bħala avukat. Li konsistentement tul is-snin ma ġietx indirizzata. U li konsistentement tul is-snin il-problema tan-nuqqas ta' effiċjenza tal-qrati tagħna, il-problema tad-dewmien qatt ma tjiebed biżżejjed. Progress kien hemm u suffiċjenti ngħid li le. U l-għar huwa meta in-nuqqas ta' effiċjenza tissarraf fil-nies iridu jistennew dejjem iżjed biex issir ġustizzja magħhom. U dak l-inkwiet prinċipali li inti għandek nies illi mhux biss fil-qasam kriminali, fid-diversi setturi li l-qrati jagħtu d-deċiżjonijiet tagħna. Min jaf kemm hawn min minna f'dil kamra għandu kawża li qed jistenna li tinqata' daqs il-ħobs għax taf tolqot il-post fejn qed jgħix, taf tolqot jekk inti kontx għamilt żball fil-passat, irriformajt ruħek u taf tispiċċa f'ċella għada, wara snin li tkun irriformajt ruħek, taf tolqot jekk inti għandek x'negozju u tistax tkompli toperaħ. Insomma, diversi affarijiet li l-qrati tagħna ta' kuljum jiddeċidu dwarhom. Kellna biss l-setat tal-qrati huma enormi. Kellna qrati li ddeċidew saħansitra li jibdlu l-kompożizzjoni tal-Parlament, siġġijiet fil-Parlament. Tajjeb jew ħażin, ġifieri, is-setat tal-qrati tagħna partikolarment fejn jolqtu liċ-ċittadin fit-triq huma enormi. U għaldaqstant għal-ebda gvern m'għandu jkun aċċettabbli li jkun hemm dewmien li mhuwiex ġustifikat. U għaldaqstant fil-waqt li issa għamilna framework ta' governanza tajba fil-ħatrit kollha li semmejt fil-mod kif jinħatar il-President tar-Repubblika, fil-mod kif topera l-Kummissjoni Permanenti kontra l-Korruzzjoni. Issa determinat li nindirizzaw ukoll din id-diffikultà li tant u tant snin ilu kulħadd jitkellem dwarha, issa wasal il-mument ukoll li nindirizzaw dik ir-realtà, mhix se nsibu soluzzjoni mill-lum għal-għada. Ejja nkunu onesti ma' xulxin, għax dak li ilu jakkumula 20 ta' snin ma solviħx ġurnata. Imma qas issolvih billi titfgħu taħt it-tapit. U hija problema li għal diversi raġunijiet tista' titkellimx dwar il-kwistjoni tal-indipendenza tal-ġudikatura, tistax titkellem dwar affarijiet oħrajn, diversi. Ma problema li tista' tgħid intefa' taħt it-tapit. Mhux lest inħalli din il-problema li ma tibqax indirizzata. U kien għalhekk illi rridu nkomplu naħdmu biex nidentifikaw dawk l-erja sewlenin li jeħtieġu dan il-proċess tant importanti ta' riforma. Il-13 xahar li għadda, kważi 13 xahar issa, li għadda, kienu karatterizzati minn bidla wara bidla, u fadalx nibdlu, ħalli nkomplu intellaw il-Malta l-fuq, il-Lawdex il-fuq, u verament nistgħu issa nitħattu mhux biss dwar l-aqwa ekonomija fl-Ewropa, imma rridu nitkellmu wkoll illum dwar il-pajjiż li għandu l-aqwa standards fl-Ewropa. U din hija l-viżjoni li dan il-gvern għandu li mhux biss hekk kif il-pandemija tibda terħi li nerġgħu intellaw l-ekonomija ta' pajjiżna fejn kienet ftit ta' xhur ilu saħansitra nkomplu nsaħħuha, imma rridu nsaħħu l-standards ta' dan il-pajjiż. U hawnhekk li rridu nerġgħu nitilqu minn dak li bdejt. Ma nistgħux nitkellmu dwar termini ta' blu u ta' aħmar. Wara kollox meta barra minn xtutna jirreferu għalina ma jsemmux għax il-laburisti jew in-nazzjonalisti, isemmu Malta. U għalhekk li hija strateġija li jrid ikollna front wieħed u nitkellmu fit-termini ta' fejn ħanaraw lil Malta u lil Lawdex fil-viżjoni tagħna l-10 snin li ġejjin u lil minnhom.
U realtà li qed ngħixu bħalissa, taħdmu ħafna Clyde u jien dwarha, l-evalwazzjoni li se ssir l-eżami li se jsir fuq pajjiżna fil-ġranet u l-ġimgħat li ġejjin wara r-rapport li kienet għamlet il-Manival u issa wara xhur ta' ħidma konsistenti ħdimna fuq li ħdimna qed nistennew l-ewwel deċiżjonijiet min-naħa tal-Manival sabiex imbagħad qegħdin naraw fil-ġimgħat u x-xhur li ġejjin ikollna d-deċiżjonijiet finali dwar dan is-suġġett illi hemm ukoll importanti li naffrontaw flimkien bħala pajjiż wieħed. Ejja nkunu ċari ma' xulxin. Dan huwa eżami li għal pajjiżna kruċjali li ngħadduh. Kruċjali. U ninsab konfidenti li nistgħu ngħadduh. Konfidenti għax ħdimna. Ħdimna mhux biss b'mod kosmetiku, ġifieri biex ngħidu wara għalulna biex nagħmlu dil-bidla u għamilna xi ħaġa superfiċjali ġast kemm nolqtu il-kaxxi ta' dak li qalulna biex nagħmlu. Le. Għax verament urejna li dan il-pajjiż irid itella l-standards tiegħu. U rajna realtajiet li żvolġew f'dawn l-aħħar snin, mhux biss f'Malta, ma madwar id-dinja kollha, realtajiet ta' reati finanzjarji ġodda, kriminalità li nbidlet il-finanzjament tat-terrorizmu. U stajna nibqgħu plaċidi, jiġifieri nibqgħu ma ngħidu xejn, ma nagħmlu xejn, nitfgħu taħt it-tapit jew nirrispondu. Naqbad mill-2012, sa ftit ilu, sa ftit tax-xhur ilu, u r-realtà hija li għax kien hemm bżonn li jittieħdu deċiżjonijiet diffiċli forsi ma kienx il-mument, forsi l-klima kienet differenti. Kienlek sitwazzjoni fejn il-bidliet li kellhom isiru ma sarux. Din mhix realtà tal-bieraħ, hija realtà li biss fl-2012, jiġifieri taħt amministrazzjoni preċedenti, Manival kienet issenjalat noqqasijiet fis-sistemi tagħna. X'għamilna? Stajna għadna ngħidu u le nipposponu. Ħdimna bil-kontra. Rajna fejn ridna ninforzaw u ħdimna. Bdejna bl-FIAU. Nifhem li hija entità, forsi mhux l-iktar entità popolari fil-pajjiż. Illum nifhem l-importanza li jkollna strutturi bħala FIAU li jkunu organizzati tajjeb, li jingħataw ir-riżorsi kollha biex jagħmlu xogħolhom b'mod ħieles, b'mod indipendenti u b'mod tajjeb. X'għamilna? Żidna fuq li żidna riżorsi. Żidna biss premises ġodda li minnhom se tkun qed topera l-FIAU. Żidna n-numru ta' professjonisti li bihom hija attrezzata. Fuq kollox imma fimna li pajjiż Ewropew modern irid itella l-standards tiegħu il fuq. U fil-waqt li pajjiżna se jibqa' jara li jiġbed u jattira investiment ġdid, irridu naraw ukoll li dak l-investiment ikun wieħed ta' kwalità. L-pull factor lejn pajjiżna issa jridu jkunu l-standards miżjuda li għandu pajjiżna. Mhux standards li ma jħallux in-negozji jaħdmu, bil-kontra. Li jagħmlu l-ekonomija ta' pajjiżna sostenibbli fit-tul. Hekk ukoll meta rajna aħna li bħala pajjiż saħħaħna it-taqsima tar-reati ekonomiċi tal-Korp tal-Pulizija l-istess hemmhekk attrezzajnija b'aktar u aktar nies biex jaħdmu minnha, mhux sfurzati mill-rapport li kellna mill-Manival numru ta' xhur ilu. Dak kien il-katalista. Ejja nkollu, li kieku ma kienx hemm dak probabbilment il-bidliet kienu jdumu biex isiru. Dak kien il-katalista. Imma llum nemmnu li dik hija d-direzzjoni tajba. U jiena llum għandi responsabbiltà ġdida ma rridx li pajjiżna qatt jerġa' jkollu rapport ta' Manival li jkun negattiv dwaru. Pajjiżna ma jixraqlu hekk. Pajjiżna jixraqlu li jkollu ekonomija b'saħħitha, pajjiżna jixraqlu li jkun magħruf għal governanza tajba wkoll, pajjiżna jixraqlu li jkun magħruf ukoll għas-sistemi ta' due diligence, ta' trasparenza illi għandu, u bekk illi inħares il-qoddim ukoll lejn din l-evalwazzjoni, però nfakkar ukoll li semmejt x'għamilna l-ħidma biex ngħaddu minn dan l-eżami. Imma fl-aħħar mill-aħħar il-karta tal-eżami la se jikkorreġiha Clyde u laqqas se nikkorreġiha jien. L-evalwazzjoni se jagħmilha ħadd ieħor u għalhekk huwa kruċjali
li l-messaġġ li jintbagħat bħala pajjiż ikun wieħed fejn il-bidliet li għamilna fl-FIAU, fil-qasam ta' reati ekonomiċi fil-korp tal-pulizija, t-tisħiħ tal-korp tal-pulizija b'mod ġenerali, t-tisħiħ fl-MFSA. Li l-messaġġ li nibagħtu bħala pajjiż, u l-pajjiż ma jfissirx biss il-gvern, imma jfisser il-pajjiż kollu inkluż l-oppożizzjoni, ikun wieħed fejn dak li għamilna infaħruh. Fejn il-bidliet li għamilna ngħidu li kienu pożittivi. Jien mhux se noqgħod titkellem f'termini li mertu tal-gvern dak li sar, kien mertu ta' pajjiż. Mertu ta' pajjiż ukoll li ma ssupervjajniex. Mertu li jekk kellek awtorità li ssenjalatilna numru ta' snin ilu u reġgħet issenjalat xhur ilu. F'pajjiżna għandek kwistjoni ta' reati finanzjarji li mhux qed ikun hemm biżżejjed prosekuzzjonijiet dwarhom fil-qorti, ma tissuppervjax u tgħid ejja nitfgħu taħt it-tapit. Le, għaliex fl-aħħar mill-aħħar qed ngħixu bħala parti minn dinja waħda u tkun saqajk mal-art biżżejjed li inti tirreaġixxi. U reaġixxejna wkoll hemmhekk. U nemmen ukoll għalhekk inħares b'ottimizmu l quddiem għaliex fejn qalulna biex nibdlu. Bidilna fadal iżjed bidliet x'nagħmlu. Dak kollu li sar fil-passat ma tibdlux f'xahar wieħed, imma qed nuru li verament konvinti li rridu nkomplu ntellaw l-standards ta' pajjiżna il fuq. U kien għalhekk li dil-ġimgħa verament ħadd gost kellna laqgħa tal-MCSD mal-imsieħba soċjali kollha ta' pajjiżna fejn urew li jridu huma wkoll li flimkien nibagħtu dan il-messaġġ wieħed importanti barra minn pajjiżna kemm verament għamilna bidliet robusti. U hekk inħares li jrid jintbagħat dan il-messaġġ oppożizzjoni, flimkien magħna, oppożizzjoni, gvern, imsieħba soċjali sabiex ngħaddu wkoll minn dan l-eżami, noħorġu mill-pandemija u verament inħarsu l-qudiem li naraw lil Malta u lil Għawdex fejn verament jixirqilhom. U għalhekk ħbib tiegħi illi kull wieħed u waħda minna għandu responsabilità. Dal-mument fejn kulħadd iħares jagħmel idejh fuq il-kuxjenza u jgħid x'inhi r-responsabbiltà tiegħi f'dan il-mument. Fil-pandemija dal-appell għamilnieh b'mod konsistenti. Jien bid-deċiżjonijiet u bl-azzjonijiet tiegħi kif se nimpatta l-ħadd ieħor. Jekk qed nitkellmu issa dwar mument li deħlin għal deċiżjoni kruċjali għal pajjiżna li tkellem dwarha issa l-Manival u l-istadju ta' wara dak li jissejjaħ tal-FATF, kulħadd irid jerfa' ir-responsabbiltà tiegħu. Jekk huma l-imsieħba soċjali li jibgħatu dan il-messaġġ importanti li dal-pajjiż verament biddel u se jibqa' jbiddel jekk hi oppożizzjoni impoġġu flimkien u nibagħtu messaġġ wieħed konsistenti li rridu li l-standards ta' pajjiżna ikomplu jitilgħu il fuq. U din hija stedina ġenwina li qed nagħmel illum bibtiegħi. Mhijiex stedina sfurzata, hija stedina fejn qed nestendi li tal-ħbiberija b'mod ġenwin. Iva, meta ħanaslu għall-elezzjoni ġenerali se nħabbtu l-idejat u se jkollna tellieqa dwar min għandu l-aqwa idejat u l-aqwa viżjoni għall pajjiż. Imma fejn hemm suġġetti li jistgħu jipparalizzaw pajjiż fit-tul, ejja ma niddibattux dwarhom, ejja ma niġġieldux dwarhom, għax ma jkun ta' ġid għal ħadd li minn deċiżjonijiet fejn nistgħu nkunu flimkien u nagħmlu l-ġid tal-pajjiż, nieħdu pożizzjonijiet kontrastanti u nagħmlu l-ħsara. Wara kollox, jekk illum kellna nagħmlu bidliet, il-bidliet huma sforz, inazzjoni, nuqqas ta' azzjoni li ma ġratx biss f'dawn l-aħħar 7 snin. Imma ġrat ukoll qabel l-2013. Inutli noqogħdu nippuntaw swaba u ngħidu qabel l-2013 u wara l-2013 u min kellu ktar tort u inqas tort. Illum hija dik il-pożizzjoni f'dawn l-aħħar 13-il xahar u rejna kemm verament għandna determinazzjoni li nbidlu u għalhekk nappella biex ikollna dan il-front komuni ħalli flimkien nibqgħu nagħmlu il-ġid għal dan il-pajjiż. U rejna wkoll il-mod miftuħ
li bħala gvern irridu li nkunu skrutinati. Mhux biss bil-bidliet li għamilna, insemmi bidla ewlenija li għamilna tkellem dwar aktar qabel, il-mod kif tinħatar il-ġudikatura. Qabel kienu jaħtru l-politiċi b'mod dirett. Illum proċess kompletament differenti, l-istess il-kummissarju tal-Pulizija. Imma fuq kollox, element importanti ieħor li wrejna karatteristika ewlenija dik li nemnu fit-trasparenza hija ir-relazzjoni tagħna bħala gvern mal-medja. Ta' kull ġimgħa qed nagħmel premura li wieġeb għad-domandi kollha ibsin kemm hu mibsin illi jsiru mill-medja. L-istaqsi domandi ibsin huwa x-xogħol ta' kull ġurnalist u d-dover tagħna bħala politiċi huwa li nwieġbu. Wara kollox għax qed nagħtu spjega tax-xogħol tagħna, tal-imġiba tagħna lin-nies. Dak huwa dover tagħna li wieġbu lill-ġurnalisti. Niftakar konverzazzjoni li kelli ftit ta' xhur ilu ma' Prim Ministru tal-Latvja li bħalna. Ftit ta' żmien ilu għaddew minn dan il-proċess tant importanti kellhom rapport negattiv mill-Manival u kellhom is-sogru li jgħaddu minn proċess ta' grey listing li jkollu effetti negattivi immens fuq pajjiż. U waħda mill-istrateġiji ewlenin kienet li biha irnexxilhom jgħaddu dan l-eżami b'suċċess it-trasparenza tagħhom mal-medja. Issa trasparenza mal-medja irridu nagħmluha fil-kuntest li qegħdin fih illum imma naraw ukoll bħala pilastru ewlieni għall-futur. Nemmen fil-medja bħala ir-raba' pilastru tad-demokrazija tagħna. U biex temmen fil-medja tkun miftuħ magħha mhux tattakka l-ġurnalisti. Jiena hawnhekk se nagħmilha ċara ħafna se nkun l-aqwa difensur tal-ġurnalisti kollha. Ġejjin mill-liema Media House ġejjin. Jistgħu jkunu il-ġurnalisti tal-Partit Nazzjonalista ma ħanħalli l-ħadd jattakkhom. Dak huwa li jemmen fih il-partit ta' Joe Micallef Staffraġ. Li minn hawnhekk insellem il-memorja tiegħu simbolu tal-ħelsien f'kull sens tiegħu mill-libertà tal-kelma għad-drittijiet ċivili. Insellem lis-sinjura tiegħu Iljana l-Kiril il-ħabib tiegħi Simon. U l-aqwa tislima lil Joe li niftakru minn jaf kemm il-talima tagħni bil-kliem kien jgħidlek kelma niftakru fil-qorti kelma li mbagħad toqgħod taħseb wara x'li tifisser u mbagħad tara kemm kien bniedem bi ħsieb profond, b'idejali profondi. U l-aqwa tislima li nistgħu nagħtuh hija li ngħixu l-idejal tiegħu. Bib tiegħi aħna qegħdin fil-politika u għandna responsabbiltajiet miżjuda. Ir-responsabbiltajiet tagħna jiena qatt ismani ħanajdlek jien, jew jien iwieġeb lill-laburisti biss. Dak ikun żball fundamentali. Jiena obbligat li nwieġeb lil kull Malti u lil kull Awċi ġej minn fejn ġej. Li nisma' lil kulħadd u li fl-aħħar mill-aħħar niddeċiedu. Dan hu gvern kien wera li ma jibżax jieħu deċiżjonijiet, anke deċiżjonijiet li jistgħu jkunu bsin biex toħodhom li forsi ma jinftemux mill-ewwel, imma li meta tagħmel idek fuq il-kuxjenza tajt li ttieħdu fl-aħjar interess tan-nies. U dak li fl-aħħar mill-aħħar bħala politiċi għandna l-obbligu illi nagħmlu li niddeċiedu fl-aqwa interess tan-nies. U kien għalhekk li din il-ġimgħa bdejnija b'kabinett li ħareġ minn Kastilja u mara ant in-nies. Morna fil-Kunsill Lokali tal-Fgura fejn smajna laqdiet sportivi li kellmuna, smajna minn ġej mid-diversi setturi tas-soċjetà, diversi sindki illi tkellmu futbol, banda, l-affarijiet sbieħ is-setturi differenti li hemm fis-soċjetà tagħna. Smajna, wiżinna dak li qalulna fost oħrajn dwar l-importanza tal-green spaces, dwar l-importanza tal-ambjent, sfida ewlenija oħra. Sfida ewlenija verament ngħid minn Jannar li għadda ma waqfux l-isfidi ġejjin. Ma għalhekk qegħdin hemmhekk biex immexxu. Sfida ewlenija dik ambjentali, il-Green Deal sal-2050,
targets oħrajn ambizzjużi li rridu nilħquhom sal-2030 tnaqqis fl-emissjonijiet li nkomplu nsebħu lil dan il-pajjiż li nkomplu nżidu l-ħdura f'sens tajjeb jiġifieri il-greenery madwar il-pajjiż kollu. U għalhekk għattabċajta ma kemm hija importanti li fl-aħħar mill-aħħar dan ikun pajjiż li jxerret l-imħabba. Li nifhmu kemm hija soċjetà ċkejkna ta' anqas minn 500,000 ruħ illi il-bażi tagħha tibqa' l-ħbiberija, is-solidarjetà li nuru ma' xulxin, u għalhekk jekk xejn minn Marzu, mis-7 ta' Marzu li għadda dal-valuri tant importanti li komplew issaħħew fil-poplu tagħna u li tant jagħmluna kburin. U nerġa' ntenni dan l-appell, partikolarment lill-Ministri li hawn quddiem id-deputati kollha lis-sindki wkoll li qed nara fostna ibqgħu viċin in-nies. U l-politika tagħna iva tkun infassla fuq dak li jgħidulna n-nies, għax kma tismax dak li tgħidulek in-nies qatt ma tista' tieħu deċiżjonijiet li huma fl-interess tagħhom. Semmulna problemi tal-kirjiet. Bħalissa tissemma problema żgħira oħra li mhux daqstant żgħira meta toqgħod qisha, iftaħ ftit widnejk Klajd. Il-konvenji li r-rata tax-xam naqsa li għamilna f'Ġunju li għadda bħala pjan ta' riġenerazzjoni ekonomika hemm diversi setturi qed jgħidulna sa Marzu maħniex se nilħqu nagħlqu konvenji li nixtiequ nagħmlu. Id-domanda jekk għandhomx minn Marzu inġebdu ftit iżjed id-data sabiex wieħed jista' jiffirma il-konvenji. Dak huma li tisma' mingħand in-nies li mbagħad internament għadha għandna kabinett niddiskutu dawk id-deċiżjonijiet, dawk il-punti li jsemmulna n-nies tista' tiddeċidi naħa, tista' tiddeċidi oħra. Imma fl-aħħar mill-aħħar ikunu kollha deċiżjonijiet politiċi xprunati milli tisma' mingħand in-nies. Ma mmorrux għand in-nies u nidħqu bihom il-kelma kelma. U jekk għadna se noħorġu l-vouchers fil-bidu tas-sena, il-vouchers se joħorġu. U inutli li jkollok esponent deputat tal-oppożizzjoni li jbeżza n-nies jew filli jgħid li gimmicks il-vouchers u fis-set jgħidilna noħorġu l-vouchers. Il-vouchers diġà għadna kien hemm commitment li se jinqasmu aktar viċin anzi l-50 miljun euro vouchers, dik hija l-kelma li tajna lin-nies u se nżommuha ma' timeline li jkun jagħmel sens mal-pandemija mill-aspett mediku, jiġifieri aħna rridu li meta nqasmu il-vouchers ikun f'dak il-mument indikat biex jistgħu jiggwadanjaw minnhom dawk is-setturi kollha li skont l-iskema tal-vouchers jikkwalifikaw u li ma nkunux aħna bħala gvern li nagħmlu deċiżjoni kontrosens li fil-waqt li qed nappellaw għal attitudni li tkun waħda kawta, fl-istess waqt nieħdu deċiżjonijiet li jkunu jmorru f'direzzjoni inversa. Għal daqstant nista' nserraħ moħħ kulħadd li ġala darba aħna nagħtu kelma, dik il-kelma nimxu magħha jekk hijiex vouchers, jekk hijiex fuq kull deċiżjoni oħra, il-kelma għal dan il-gvern hija kelma magħna taf fejn qiegħed. Nirringrazzjakom. Grazzi. Skors tal-Prim Ministru mexej tal-Partit Laburista Dr. Roberta Bella wasalna fit-tmiem ta' din l-attività politika. Nirringrazzja lilkom li naqgħu magħna lilkom li segwejtuna fuq l-istazzjon 1 permezz tal-medja soċjali nixtieq ilkom il-kumplament tal-ħadd it-tajjeb insellmilkom.